George Cordina, eks-saċerdot Awċi li fit-tmeninijiet kien imexxi l-Istitut ta' San Giuseppe f'Einsielem, telaq minn Malta fid-dawl ta' bosta allegazzjonijiet ta' abbuż sesswali fuq tfal minuri. Dan ikkonfermatu kelliema għall-Kurja fejn spjegat li fuq talba li għamel Cordina stess direttament lil Vatikan fl-2015 huwa neża minn qassis fl-istess żmien li s-Safeguarding Commission tal-Knisja kienet ġiet infurmata mill-Pulizija dwar dan l-allegat każ ta' abbuż. F'intervista esklusiva ma' wieħed mill-allegat vittmi ta' Cordina, ġie spjegat f'dettall dak li kien qed isir fiċ-ċella li Cordina kellu fl-istitut. Kien isiru fimni abbużi mhux fuq il-pista, ġifieri, imma abbużi sesswali. Ġifieri kien hemmhekk kien hemm erbatik mamar u kellu kamra tiegħu fil-ġemp u konna niddaħħal hemmhekk u konna nagħmlu kien jagħmel affarijiet sesswali fosthom minnhom kien jaqbadlek rasek u jagħmellek mal-parti ta' ġismu. Il-vittma lillum għandu 45 sena spjeganna li fl-Istitut ta' San Giuseppe f'Einsielem mhux kollox kien wartu żgħar hekk kif xi saċerdoti li suppost kienu qed jieħdu ħsieb tfal f'dan l-orfanatrofju allegatament spiċċaw jabbużaw sesswalment minnhom. Ir-raġel li xtaq li jibqa' anonimu spjeganna li dan kollu kien qed isir minn dun George Cordina. Dak kien fader George Cordina. Tifhem mhux l-ewwel darba. L-ewwel jibda jisu jintreda hekk miegħek u mbagħad jaqbadlek rasek u jagħmlilek mal-parti ta' ġismu. Sostna li dawn l-affarijiet kienu jiġru ta' spiss. Le ta' spiss kienu jsiru, tifhimni mhux l-ewwel darba, tifhimni jiena fimni kont inħobb il-ħelu. Dan hu. Mistoqsi għalfejn ħalla mal-20 sena sabiex jersaq il-qudiem, ir-raġel stqar li qatt mhu faċli li titkellem dwar l-abbuż. Madankollu stqar li dan ħalla impatt negattiv fuq ħajtu fejn saħansitra spiċċa jbati bi problemi ta' saħħa mentali. Ġmuddem ta' tinfaqatek fiju. Tgħid imma jiena. Għax imbagħad għandi miktar il-qordiem jiġu ħafna episodji f'ħajtek qed tifhimni u kif qed ngħidlek jiena ma tkun strong person tla niżlin li biex għan ermija qed tifhimni kemm id-darba kont nagħmel suicide. Però nidġiliddas tifhimni support m'għandi ta' xejn. Mistoqsija dwar x'azzjoni kienet ittieħdet bejn l-2008 u żmien li fih Cordina neża minn qassis, l-istess kelliema tal-Kurja għaltinna li ma tistax tagħti aktar informazzjoni. Minn stħarriġ li għamilna, irriżulta li George Cordina bħalissa qed jgħix il-Ġermanja fejn għamel xi snin jaħdem fl-integrazzjoni tal-immigranti. Huwa kien qed jgħix f'monasteru magħruf bħala Nikolaus Kloster. Dan il-post jilqa' fih familji, membri tal-kleru u lajċi fejn flimkien jipparteċipaw f'sessjonijiet ta' talb, meditazzjoni u diskussjonijiet. Mistoqsi għalfejn Cordina qatt ma der quddiem il-ġustizzja, kelli mal-korp tal-Pulizija għalinna li l-Pulizija investigat dak kollu li setet, iżda r-reat ma setax jiġi investigat aktar minħabba li l-każ ġie preskritt. Dan ma kienx l-unika qassis mill-Istitut ta' Einsielem li ħarġu allegazzjonijiet dwaru. Fil-fatt, fl-2005, Dominic Camilleri kien ġie sospiż mill-Vatikan milli jeżerċita s-sagramenti saċerdotali wara li allegazzjonijiet dwaru kienu ħarġu fid-der sentejn qabel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.